Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Inselmilkom u nilqakom għal episodju 14. F'episodju 13 ċensu Barbara seħlu jġiba żewġ ma' Napoljun bis-saħħa ta' oħtu żgħira Marja Karolina u l-arus tagħha Joaquin u Murat. Ix-xorti riedet li fi triqtu lejn Pariġi Barbara seħlu jaħles minn ħalq il-mewt lil Marja Karolina u din bitpattija u ttitlu triq biex jaqta' xewqtu u jiltaqa' ma' Napoljun illi dan mhux tal-li qatt jisma' dak illi kellu xi jgħid dwar Malta, imma ta' ġeneral kbir illi hu għaraf fih bniedem ta' kuraġġ u ħila illi seta' jiswielu ħafna għal dak illi kellu f'rasu. ċensu Barbara dejjem bl-għajnuna ta' dawn iż-żewġ ħbieb ġodda seħlu wkoll jeħles ħelu mis-Sinjura Bettina illi din kontra r-rieda tagħha kellha titlaq minn Pariġi lejn Malta minnu fih. Aħna nafu li ċensu Barbara kellu ħutu biżżejjed insemmu lil Margherita u l-George u lil Anton bħalma ċensu kien ixaqleb lejn il-Franċiżi, George lejn l-Ingliżi u Anton kellu wisq għal qalbu l-ordni imma l-aktar kellu qima kbira lejn il-Gran Mastru nnifsu, Ferdinand Hompex. Anton xogħlu kien fil-palazz tal-Gran Mastru u ma setax jonqos illi xi darba dan ma jiltaqax miegħu. Fideh Anton kellu dokumenti illi jikxfu, jixlu u jħarbtu lill-aqwa dewwa tal-ordni. Hompex ta' bniedem twajjeb u tħuli bil-kemm ta' wieden lil Anton meta dan tarraflu bid-dokumenti li kellu fideh, imma ġara illi waqt din it-taħdita bejniethom instama' xi ħajjat ġej minn bieb it-taraġ. Hompex rid ikun jaf x'inqala u l-aħbar kienet illi fuq ir-rieħ ta' Malta deret l-Armata Franċiża. Kif se joħodha Hompex? Tajt iseħħlu jibqa' ħiemet għal din l-aħbar ukoll? Naraw. Donnhom ġewwa fihom kienu ħassew teżżiża iċċaqlaq is-sisien tal-ordni. Malli dawk iż-żewġ uffiċjali mbelħin bil-qata raw il-Gran Mastru marru jiġru leħ u nxtaħtu arkub tihom qudiemu. Donnhom sobina mill-aħbar illi kienu sejrin ituh. Hompex tħawwad u beda jħares madwaru. Donnu jitlobhom ifissrulu dak illi kien ġara. X'ġara x'waħda di, dan l-aġir tagħkom, dan kif qed iġġibu ruħkom, x'inqala? Tkellmu! Altezza, fuq ir-rieħ ta' Malta, daret l-Armata Franċiża! Qal wieħed mill-uffiċjali b'nifsu maqtuħ. Għadna kemm rajnihom minn fuq it-turretta ta' Sant'Elmu! Żied jgħid il-uffiċjal ieħor bitlaqliqa. Kif meta taqa' ċaqa fadira ilma qiegħed tqajjem taqliba u tnissel mewġiet illi jolew waħda wara l-oħra f'wiċċ dak l-ilma. Hekk l-aħbar li kienet daret il-flotta Franċiża għeżżet il-kalma tal-palazz u qajmet xniegħat illi xterdu mal-belt kollha, qabżu s-swar u laħqu salibat rokna tal-gżira. Xniegħat waħda aktar kera minn ta' qabilha. Fil-palazz qamet ħamba tal-ġenn. Bali u kummendaturi bdew minnu fih jagħtu pariri dwar x'kellu jsir. Kavallieri jitlewmu bejniethom fuq lil min minnhom imissu l-kmand. Uffiċjali u impjegati tal-palazzi ħaqqu li huma dejjem kienu newtrali fix-xogħol tagħhom. Is-soldati isemmu l-qawwa tal-Armata Franċiża. Il-paġġi jiġru mifxulin mal-korriduri. Fil-fixla li qamet kulħadd der irid idabbar rasu. Xi wħud mill-kapijiet daħlu fl-uffiċċju tagħhom u bdew iqalbu bdewa kbira fil-karti u d-dokumenti. Donhom kellhom xi ħaġa x'jaħbu fil-waqt li oħrajn xterdu mal-korriduri u nġabru faqdiet jitkellmu u jitmasħnu bejniethom.
L-impjegati żgħar u soldati telqu lejn it-toroq biex jieħdu l-aħbar lil sħabhom illi kienu baqgħu isfel. U Hompex fil-li kien imdawwar bl-ogħla konsillieri tiegħu u fil-li sab ruħu waħdu ma' Anton Barbara. Kif kien qabel ma waqgħet fuqhom dik it-taqliba tal-biża'. Anton Barbara kemm mibluħ u maqtuħ bil-mazz karti fidu jperpru bir-roda, iżda mhux roda tal-biża' dik li hu kellu fuqu, dik kienet ferfira imqanqla mid-dadija u dbaqbieqa li kellu f'demmu għal dik l-aħbar li kien għadu kemm sema. Aħbar illi kienet twettaq ir-rapporti li kien se juri lill-kanċillier. Aħbar illi kienet tixet is-sewwa ta' dak illi hu kien qiegħed jgħid lill-Grammastru ftit qabel. Hompex l-sfortunat dak il-ħin kieku qatawlu rasu ma kienx toħroġ qatra demm. Wiċċu dar lewn l-irmiet, xfarajneħ ix-xarbu bid-dmuħ u xufteħ bdew jirtodu. Donnu rrid il-issan xi kelma, bla ma jaf x'jibda jgħid. Dak il-ħin il-kommendatur Boris Don ħareġ minn waħda mill-kmamar ta' maġemp is-sala tal-Kunsill u għadda jaġġel minn ħdejn il-Grammastru bla ma nqas biss ħares leħ. Anton Barbara tagħtu sfiċċa u qal: Altezza, it-tradituri tiegħek naħaw il-maskri minn ma' wiċċhom, is-sriep bdew jelfaw rashom. Tradituri, irġiel tal-isem biss. Ma nafx naqbad nagħmel, għalduli, ma nafx fejn se nagħti rasi, Niegħat il-Grammastru b'qalbu maqsuma. Ibdawri li intkab, inqeda bis-seta tiegħek, ħaqbes fuq il-qarrieqa li għandek madwarek. Ibda minn dak il-wiċċ bla mistħija li għadda minn qudiemek mingħajr lanqas biss ma sellimlek. Qal Barbara b'dirgla ta' bniedem li jrid jaħbad għad-dinja. Bożredon, is-segretarju tiegħi jagħtini l-ġemp. Temtem Hompex, donnu ma jridx jemmen lilu nnifsu. X'inti tajt, Altezza? X'inti tajt? Bożredon wieħed mill-ewwel inxewwiex msemmija f'dan ir-rapport? Qal Barbara b'saħna kbira u fit-telfa li kien ferfer il-mazz karti li kellu fidu quddiem wiċċ il-Grammastru. Imbagħad żied jgħid: dak il-bniedem qarrieq sejjer jiltaqa' ma' sħabu biex iwasslilhom l-aħbar li issa ġiet is-siegħa tagħhom, siegħa ta' qerq u ħażen. Il-Grammastru demmu xebaħu. Qam fuq tiegħu donnu ġewwa fih kellu xrara ta' ħila li f'daqqa waħda ħadet in-nar, fawra telha tal-wiċċu u dija ta' illa daret tilma fi ħbub għajneħ u Fizzjal! Sejjaħ lil wieħed mill-kapijiet tal-korp tal-gwardja li inserta fil-qrib. Il-Fizzjal resaq lejn is-Sultan, imma mhux bil-ġirja kif kien imissu jersaq, sellem u baqa' wieqaf dritt jistenna l-ordni. Fizzjal, arresta lill-kommendatur Bożredon minnu fih! Għamar is-Sultan bil-qilla. Il-kommendatur Bożredon? Staqsa l-Fizzjal mistaġeb. Iva, dil-Bożredon bla tant ta' żmien! Ħaffef! Tenna Hompex u fil-waqt illi mett idu fuq spallet Barbara dar lura mnejn kien ġie u mar waħdu lejn l-appartament tiegħu qisu bniedem minsi minn kulħadd. Bħal-leħħa ta' berqa ġriet l-aħbar li l-Armata Franċiża kienet waslet biex taħbad għal Malta. Il-belt qamet xewwiexa waħda minn ħdejn il-palazz ix-xniegħat ġrew u xterdu mat-toroq mal-pjaċezz u mal-irkejjen kollha. Il-poplu li minn xi żmien kien jistenna bil-biża' l-aħbar ta' dik il-miġja tħawwad u qam qatta bla ħabel. Nies tal-ħwienet ħarġu jgħidu f'nofs it-triq.
bejjija u xerreja nsew il-negozju u bdew iħampqu fuq il-Franċiżi. Ħaddiema u xirka telqu x-xogħol biex ilabalbu fuq il-att tal-iċfien Franċiżi. Soldati u baħrin bdew ġejjin lawnu l-in isemmu fuq il-qawwa ta' Napoljun. Nisa feġġew fit-twieqi u fil-galleriji jistaqsu x'kien ġara u jroddu slaleb biex ibedu lil dawk l-efieret illi kienu se jaħbtu għal din il-gżira. Tfal iwers u jiġru qalb is-saqajn klieb jibħu jiġġieldu bejniethom u burdnara jġerru l-kalessi b'kirjiet għal barra l-belt. Il-kommendatur Bosredan niżel jaġġel it-taraġġ tal-palazz u ħareġ mill-bieb tal-ġemb. Għadda minn taħt l-arkati tal-biblioteka, ġibet għal wara San Ġwan, dar mal-lemin u qabad it-triq ta' San Ġagbu u mar jaġġel kemm jiflaħ lejn il-palazz ta' Parizio fejn kienet marret toqgħod is-Sinjura Bettina wara li reġgħet lura minn Pariġi. Bosredan daħal il-palazz u baqgħet ilha dritt fis-sala ta' fuq fejn kienu jiltaqgħu il-ħbieb ta' Franza. Sab is-Sinjura Bettina imdawra b'xi 4 kospiraturi medijin jitkellmu dwar il-miġja tal-Franċiżi f'Malta. Wasal Napoljun. Wasal Napoljun. Wasal Napoljun. Qed ngħidilkom il-Franċiżi magħna. Wasal Napoljun. Wasal Napoljun. Ħettef Bosredan malli wasal fil-bieb tas-sala. Is-Sinjura u sħaba qabżu xiber fuq is-siġu għalkemm kienu jistennew dik il-bxara minn ħin għal ieħor huma kienu għadhom ma semgħux li l-armata Franċiża daret fix-xefaq. Dawk l-4 kelmiet ta' Bosredan damdmu f'udnehom bħal trumbetta li sejjaħ taqbida. Bdew iduru mas-sala jifirħu jieħdu bidejn xulxin u jtaqbu fuq dar Bosredan. Donnu kien waslilhom aħbar ta' rebħa. Mawx għalik Bosredan. Mawx għalik ma stajx twaslilna aħbar isbaħ minn din. Mawx għalik Bosredan. Mawx għalik. Nifraħlek ħabib tal-qalb, nifraħlek. Imbagħad kollha daru mas-Sinjura Bettina jistennewha titkellem. Is-Sinjura Bettina li ftit qabel kienet reġgħet lura lejn Malta minn Pariġi, imkabbra bil-kelma ta' Napoljun u mżatta bis-seta tal-Ministru tal-Iran, malajr daħlet fil-qalba tal-konfoffa u saret waħda mill-ewlenin fost dawk illi kienu jaħdmu minn taħt għal waqqa tal-ordni. Il-kelma tagħha kienet mismuha bħala kelma ta' mexxejja u kienet waħda mill-mażulin biex imexxu l-poplu mal-flotta Franċiża tfetx fuq Malta. Il-pjan kien ilu lest u x-xewwiexa, l-mixtrija, x-xellugin u rmixk ieħor kollha kienu mħejjin biex malli l-kapijiet tagħhom jgħidulhom kelma, joħorġu fost il-kotra u jintuskawa bil-qerq u l-gideb tagħhom. Sinjuri, wasal ħin ir-rebħa. Wasal ħin ir-rebħa. Wasal ħin ir-rebħa. Taf l-aħħar. Għalet diklamazzjonja ta' revoluzzjoni fil-waqt illi xuftejat bex u fid-bissima sfiqa u għajnejha bdew jibru bil-illa. Wara ftit daret lejn sħaba u qaltilhom bil-erra. Għalina mela. U minnu fih bdiet tagħtihom ordnijiet u twissihom fejn imorru. Kull wieħed jaf x'kellu jagħmel. Il-ġagbini u x-xewwiexa xterdu mal-belt bħal sħaba ġrati u qajmu taħwit u taqlib mhux ftit. Bdew jaqilgħu minn żniedhom u jħarfu fuq il-qawwa ta' Napoljun, is-saħħa tal-armi tiegħu u l-ħila tas-soldati Franċiżi minn naħa l-waħda, filwaqt illi minn naħa l-oħra bdew joħolqu xnijat tal-biża' dwar l-irtubija tal-kavallieri, iċ-ċokon tal-armi tagħhom, in-nuqqas tal-ases tax-xtut u l-qawwa dgħajfa tal-fortizzi.
ma jdutu xteret gideb blaqis. Min jgħid li s-soldati Franċiżi se jħanxruhom is-soldati Maltin, min jgħid li l-ċfien ta' Franza kienu se jiftħu n-nar fuq il-belt, min jħaqqaq il-nies ta' Napoleon kienu ġejjin bħala ħbieb u magħhom kienu ġibu moħhom una bix-xeba, u kien hemm min xerret il-lajja il-Gran Mastru kien ta' ordni biex malli l-Franċiżi joqorbu lejn is-swar jagħti n-nar lill-polveristi u jtajjar il-belt. Oħrajn seksku l-kavallieri kienu bdew jiġbru n-nies biex joħduhom soldati. Għal din il-lajja l-irġiel imlew rashom kif min-naħa tagħhom in-nisa tfalsu malli semgħu li l-ħwiena tagħlqu u l-ħwejjeġ tal-ikel osfru gideb kontra gideb. Tixwix bla raj seksik minn taħt min jgħid ħaġa u min ixandar oħra. Il-poplu tilef rasu. Ħadd ma jaf sewwa x'kien qed jiġri, in-nies tħawdu nfixlu, waqgħu biża' kbir u taqtih il-qalb. Xi 4 irġiel tal-għaqal resqu lejn il-palazz minn jistennew li jieħdu d-dawlu tarif sewwa dwar ix-xnijati li kienu jiġru mal-belt. Imma fil-palazz sabu taqlib u taħwit xejn inqas milli fit-toroq tal-belt. Il-gbarat tas-saltna kienu donnom bla ras. Ħadd ma jaf x'għandu jsir, ħadd ma għandu l-almu jmexxi, kull wieħed jistenna l-sieħbu jiċċaqlaq. Il-Gran Mastru ma kienx jaf fejn jibda jagħti rasu, dawk ta' madwaru kienu mitlufin jitlewmu bejniethom, malli wieħed jagħti parir lill-Gran Mastru li ieħor jaqbes iħaqqaq illi dak il-parir kien ħażin, u l-ebda passi ma kienu ttieħdu biex jilqgħu l-armata ta' Napoleon. Dan il-jum ta' biżaw taqtih il-qalb intilef f'ħamba liema bħala u meta għabet ix-xemx id-dlam waqa' fuq l-bliet u l-irħula qisu biex jostorhom mill-ħerba illi kienet ġejja fuqhom. In-nies ta' djarhom inġabru taħt is-saqaf imma ħadd ma mar jorqod. Kulħadd kien jistenna li tfaqqa t-tempesta. Ħafna nies infexxu fit-talb u oħrajn sakru u mbarraw tajjeb il-bibien. Iżda kulħadd ħalla xi tieqa mbexqa mnejn jissindikaw x'kien jiġri fit-triq. Bosta rġiel ta' qattani u oħrajn karfa bħalhom għaddew il-lejl kollu jiġru mat-toroq jgħajtu, jistorbjaw u jinsolentaw lin-nies ta' ġewwa djarhom. Is-soldati tar-ronda dabbru rashom u ħallew it-toroq u l-imsieraħ biex jimirħu fihom il-qix u l-mix. Anton Barbara ħareġ mill-palazz donnu ras maqtuha, mar il-kanċellerija fejn sab taħbila tal-ġenn. Imma hu ma kellux sabar jibqa' hemm wara l-iskrivanija l-aktar meta ra l-sħabu jitilqu x-xogħol u joħorġu l-barra. Anton qafel il-karti fil-kaxxun, qabad il-bastun, libes it-trepiko f'rasu u ħareġ fil-misraħ ta' qudiem il-palazz fejn kienu jistgħu joqogħdu biss il-kavallieri. Imma dakinhar kien mżawt bin-nies iferfru jdehom, iħampqu u jlabalbu kemm jifilħu. Biex jeħles minn dik ir-rassa, Anton Barbara reġa' daħal il-palazz u ħareġ mill-bieb ta' wara mnejn qabad it-triq lejn San Ġagbu. Kif wasal ħdejn in-niżla tal-ganċ, samajja ta' nies irrabjati. Jidaw, jisħtu l-kavallieri u jżabilħu l-Gran Mastru. Kienu il-ħabsin ta' taħt il-Kastellanija li malli xammew il-ħerba li kienet risqa lejn l-ordni u rew il-ħdura li kellhom f'qalbhom lejn is-sidien ta' Malta. Anton Barbara ħas qalbu tinafas għal dak il-kliem ħażin li sema kontra l-Gran Mastru li kien żmien ieħor Barbara kien jieqaf isikket lil dawk li rmixk. Imma dikinhar kellu jitqanna ibaxxi rasu u jibqa' sejjer. Meta wasal qudiem il-Knisja ta' San Ġagbu, taf' għajnejh bil-erra lejn il-palazz ta' Parizio, fejn kien jaf illi kienet toqgħod is-Sinjura Bettina dik il-pampaluna tax-xewwiexa kontra s-Sultan Hompex. Malli ħares lejn il-bieb tal-palazz, Anton Barbara waqaf u
baqa mistaġeb. Ra qabda soldati jaqbżu fuq il-kommendatur Bosredon, illi kien ħireġ mill-palazz. Waqfuh u dawruh. Il-kap tas soldati għal xi 4 kelmiet lill-kommendatur, dan donnu rid jerġa' jidħol fil-palazz, imma s-soldati żammewh f'nofshom. Daru bih fit-triq ta' ma' ġenb il-palazz u qabdu n-niżla ta' triq ta' San Pawl u marru lejn il-Forti Sant'Elmo. Kommendatur Bosredon, iva jienu xi tridu? Fisem l-Altezza Eminentissima Ferdinand Hompex? Inti tinsab taħt arrest u għalhekk mitlub tiġi magħna. X'inhu? Rem saħar bilkom. X'inhu? Ħalluni. Sambo, ħalluni. Sambo, ħalluni. Emxi magħna. Emxi magħna. Ġibruħek sewwa x'naqbillek. Emxi magħna. Ħalluni mur ma' milċejjed, ħalluni. Sadattant kienu nġabru raxxa nies li malli raw is-soldati arrestaw kavallier imlew rashom u fehmu illi fost il-membri tal-ordni kien hemm ix-xellugin u l-mixtrijin. Anton Barbara ftakar illi l-Gran Mastru ftit qabel kien ta' ordni biex jarrestaw il-Bosredon u f'qalbu ħass bħal ferħ għax il-kelma ta' Hompex kienet mismuha. Barbara ġibet lejn il-ferrerija u dar lejn il-bib tal-belt, minejn ħareġ biex imur jinġabar f'dar ommu fħal ormi. Kif kien iterraq għal-Pisswar u l-Amberzuni u r-rampi ta' bejn il-belt u l-Furjana, dak iż-żagħżugħ iltaqa' ma' ħafna kalessi mimlijin bin-nies ġejjin mill-irħula jfittxu l-ken tas-swar tal-belt moħħhom mimli bil-ħarsien ta' fejn jammar is-sultan. Meta wasal ħal-ormi, Anton Barbara sab il-kuntistabli ta' dak ir-raħal bit-tnejn miegħu, wieħed idoq il-fifra u l-ieħor iħabbat it-tambur. Iduru mat-toroq isejħu l-irġiel ta' dejma biex jinġabru fuq l-armi. L-irġiel ta' dejma kollha mitlubin jinġabru fuq l-armi. L-irġiel ta' dejma kollha mitlubin jinġabru fuq l-armi. L-irġiel ta' dejma kollha mitlubin jinġabru fuq l-armi. Id-dar ta' Barbara kienet fil-bidu ta' triq ewlenija u ftit l-isfel minna kien hemm daqsxejn ta' wesa fejn kienu jiltaqgħu xi 4 xjuħ u nies m'għandhom x'jagħmlu, joqogħdu jpaċbxu bejniethom u jieħdu l-aħbarijiet mingħand min ikun ġej min-naħa tal-belt. Malli wasal Anton, dawk il-qabda kurjużi daru miegħu bħal qaqoċċa u ma ħallewx jidħol id-dar qabel ma qalilhom x'kien ġara l-belt. Ġej mill-belt, żagħżugħ. Ġej mill-belt, żagħżugħ. Ġej mill-belt, għajdilna x'rajt, x'inhu jiġri. Ħalluni maġġel. U raw, għajdilna. Ħalluni għax maġġel. Ħalluni. Ħalluni. Darbohra. Għajdilna. X'inhu jiġri l-belt? Mistax binkem hemm taħwejt, veru? Ta' bil-ħaq. Ħalluni. Ħalluni. Nifaħ kemm inti mkabbar biex innifsek ġuvnat. Fil-għaxija Anton Barbara, kif kien imdorri, mar fl-ispiżerija tas Surslaw fejn sab ġabra kbira ta' ħbieb kulħadd irid jgħid tiegħu. Kull wieħed ixandar l-aħbarijiet illi kien sema, kollha jħampqu flimkien. Fil-laqgħa ta' dik il-lejla sar ħafna għajdut u semmew ħafna nies, imma 2 mill-ħbieb kienu f'moħħ kulħadd għalkemm ħadd ma semma isimhom. Wieħed kien il-kanonku Karwana u l-ieħor is-Sur Pawl Parisio. Dom Petru Pawl b'sajla għajnu orkitu mill-imġieba tal-kanonku li malli xam bil-wasla ta' Napoljun warrab mill-ispiżerija. Anton Barbara ma setax jifhem kif u għaliex is-Sur Parisio kien ħalla l-palazz tiegħu tal-belt fidejn is-Sinjura Bettina biex tlaqqa fih lil sħaba tal-konfoffa. Imma minn dejjem hekk kien. Meta d-dajsa taħbat ma' blata u tibda titkisser, dawk ta' fuqha jinxteħtu jowmu kull wieħed għal rasu jfittex il-ken fejn jaqbillu. Allum se nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim.
Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.